Neville, appuntamenti juħor li ħajsu ta' kull sena jisu. Mis-sanħra kon tettilna, barra kon t-mort l-Ingilterra b'un pajjiżi oħra, u kellek riżultati ħanitu hekk tajbin, li ktaba ta' kitoġbitek kienet il-King of Portugal. Fil-fatt kontat li fija kedda, ħabba distanza biex tmur, però jekk ikollok tażel waħda minnhom li tagħmel żgur hija il-King of Portugal. Qegħdin hawnhekk, għadek ġej minn hemmhekk, kont hemmhekk il-ġimgħa l-oħra, għajdilna ftit. Riżultat forsi ma kienx bħal tas-soltu, ma kienx mhux riżultat li ma nandorrijin bih għax konna drajna f'ċertu riżultat. L-ewwel net grazzi tal-li stedintni biex nagħmlu din intervista. Jiena kontat l-eksena li għeddiet, li hija wertit li hija l-iktar waħda, però l-iktar waħda diffiċli. Kif għamlu l-format dis-sena, ma tantx laqatni. Kien hemm Franza, Ingilterra, Portugal u issem Poland. Il-format ta' tnejn l-oħra ta' qabel ma ġobniex, bidlu xi affarijiet bħala, jiġifieri bħala format ta' tellieqa mhux il-postijiet. U deċidejt li nagħmel Portugal biss. Portugal żammu l-istess format, jiġifieri korsa twila 36 km tittamel 12-il darba, over 2 days. Tajjeb, fija ostakli li qas timmaġina ta' dib il-mixi. Imma mbagħad għandha ħafna fast sections. Isa rally, isa Dakar, jidilha dak it-tip ta' l-inti saħan sitra tellanka il fuq minn 100 km fis-sija f'ċertu toroq. Tifimni biex tasal Portugal kedda. M'hemm xejn dirett tal-hemmhekk, allura ridna mmorru Malta Sqallija, Malta Pozzallo, Pozzallo soqt għal Palermo, minn Palermo u traghetto għal Ġenova u minn Ġenova soqt 1780 km għal Vimioso. Tajda wkoll tal-biża, aħseb wara tkun qed issuq. Ovvjament inti jekk kellek żmien, xi żmien ikun kontri wkoll. Ovvjament inti tkun tixtieq tagħmilha bil-mod imma bej bix-xogħol u bej da ma tkunx tista' tieħu ħafna off, allura isek tasar kollox kif tista'. Tittuħu dik it-kedda kollha, dik it-triq kollha, u mbagħad ovvjament tissuq l-event. Li fija kedda, un batti terġi zinżellura. Emma jifimni, worth it, għana jidlek ek, worth it. Nebbi, semmi tina li l-korsa fija ftit minn kollox, fija terrain, fija fast. Inti xti preferi li ktarek, dotku etem barra, dotkom vien differenti. Mistoqsija tajba, jina ġbun ħafna fast sections. Il-fast. Jina ġobna ħafna rally, nħobbu dak jittift, ġviri joġobna ħafna. Pero, bissa ħata l-offroad li aħna nejdu l-gravi, aħna Malta ħafna blat, unsu ħafna ġobarriri. Allora għanna dak l-esperienza. Li, per eżempju, fejna fi barri raġil fil-mejtu, nintkom dik ta' sajta, hemm ħafna blat, boulders gbar. Allora rrid jkun ċertu esperjenza. Allora li jiġriju, li mhux qed ngħidlek li l-barra li m'għandhomx esperjenza, hemm hemmhekk aħna fejn nibrillaw kemm żgħir iktar minnhom. Huma fil-lix u fir-rally għandhom iktar power, għandhom budgets ikbar, allura ovvjament tlaħħaq magħhom diffiċli. Allora bis-saħħa ta' daw l-off-road sections li jkunu ġieli twal anke 3 km, ta' ġieli ngħidlek, jiena xilek inti tnaqqas il-gap. U tkun daqxej żgħir iktar fer. U bekk nażel din il-Portugal iktar milli pereżempju Franza. Franza hija short course. Fej il-magna aktar m'għandek magna kbira, aktar inti għandek ċans tkun minn ta' qudiem. U aħna f'daqxej żgħira magna żgħira miskina tali m'għandek grux ta' ġifieri. Imma fil-fatt kont ġejja l-mistoqsija li jmiss. Din is-sena r-riżultat kien daqxej waħda inqas minn ta' qabel. X'ġara, inbidlu l-kompetituri, inbidlu xi biċċiet mill-korsa. Is-sena li għaddi ġej. Tanta xogħol ma nafx x'ġara. Eżatt, is-sena li għaddi ġej 6th. U dis-sena ġej 6th ukoll fl-istess event. Kuntent ħafna għax kull ma għamlu l-event kollha sitt karozzi. U jiena ovvjament wieħed minnhom, jiġri m'għandix xingerger. Id-dispjaċut. Dispjaċut għax is-sibt kont it-tielet u l-ħadd filgħodu f'mumenti minnhom kont se nsit anke l-ewwel. Imma misħeb sta' l-ħadd l-aħħar ġurnata. Il-ħadd l-aħħar ġurnata bejn l-ewwel u t-tieni l-eb skont it-tracker. X'inti daw affarijiet daw event serji bit-tracker xkun jafu qiegħdek ora skont it-tracker għamilt mument rafli kważi punofs l-ewwel. Allora meta bdejt jibda jgħidulek inni s'isma' xkont l-ewwel hekk tinkazza naqra iktar ovvjament. Il-karozza m'għandix xingerger minnha, però din id-darba tal kellna ħafna affarijiet żgħar. Illi swewna l-podium. Għamma dat racing u fimni. Ma per eżempju, xitta? Per eżempju, mela, s-sift marinna liver tal-high or low. Din it-tip ta' gearbox għanda, low range u high range. Fil-fast section issuq bil-high range, fil-blat u għek it-tija low range. Dal-imbirek liver id-deċida li ma jaħdimx. Issa jeni li bil-Land Rovers 23 sena, u għatma naf li dal-liver ma jaħdimx, imma dal-Portugal id-deċida ma jaħdimx. U tellif nafna ħin.
One dejna namlu ħsara l-gearbox, għax inti l-gearbox tiġi taħqara. Sewa. U apparti minn hekk anke moħħok jiffrustra ruħu li għandek xi ħaġa mhux taħdem. Dik telfitna, il-winch iddeċieda li dal-motur tek taraħa u taraħ daqsxejn zara bil-cable ties. Dak bis-saħħa tat-tim tiegħi li għandi tim prim jiġifieri li dħalt PTI-t biex biddilt motor tal-winch u bidluh f'inqas minn 4 minuti. Sa jiena nħares lejh ukoll nagħmel 3 minuti bla fejn nibda. Jiġifieri affarijiet żgħar, issa motur tal-winch rari jmur wieħed, imma Madonna mek mar, għattifimni għaffariet ek. Xken niktar, il-brake calipers ta' wara. Jena għat ma smajt fl-istoria tal-motorsport li għala brake caliper, ti għed diċa dar jgħala. Ġviri għaddejjien, l-axħar lep, u għatizmu tlum, xkien, kanna brake caliper. Għaffariet żgħar, imma licensing fuq il-kej kien, il-ħatt, mir-raba lep, kont naf li għat tajjeb, jien ma noqgħodx nippanikja kien kont tajjeb, imma tinduna, xla ma qabżni ħadd. U apparti minn hekk jien qabiż ħafna karozzi u ħadd mal-lepjani ngħid isma' qiegħed mhux ħażin xi korsa twila u inti ma tkunx taf fejn huma sħaq l-oħrajn sħabek. Insomma, l-aħħar lep tħallna biex ħadna fuel għax irna xi li nagħmel 5 laps bla fuel mingħajr ma nippitja u dħalt kont l-istrateġija kienet kemm inti għan irġa' nimla bil-fuel u wieħed mit-tim tiegħi Brian qal li nus qal li hawn prop shaft. U dak il-ħin stallett x'tagħmel tbidlu, tħallih kif inut u ċans. Għalli jisma minni bidlu għax jgħad gravi. Biddil nieħ u kif biddil nieħ nara iż-żewġ kompetituri tiegħi li kienu warajja għaddewni. U dak il-ħin għattilla l-ballu. Tinduna. U dal-prof xafti mbirek prof xafti fina tliet postijiet għax jisottilet konna kważi kujem imma fem, racing. Neville, speċjana telli, ovvjament mertu mhux tiegħek biss però tat-tim li kellek miegħek. Kemm tgħidilna min kien it-tim li kellek miegħek? Lo net trid ningrazzjahom għax minnhom ma nistax insiefer nagħmel dat tip ta' events. Għandi qisu l-kaptin tagħhom huwa Brian, l-imġar, għandi t-tifel tiegħi li Rupert, Sean Sajt, ngħidulu aħna l-joċċa, ovvjament il-navigator tiegħi, il-karus li jagħmel ħafna affarijiet fuq il-karozza, kellna l-ċalli dis-sena magħna, kellna l-Luk. Ovvjament il-mara tiegħi li toqsi fil-loġistika għax mhix faċli biex tlaħħa tqabbel vapuri mal-postijiet u dati hija bidaq xejn żgħir hekk. Tajjeb. U konvint li xejn hemmhekk maġbiżej fuq żaqqa laqqas xi ħaġa minn kollha. Le, le, ħabbadni tagħmel, speċjalment bit-trap li kien hemm kien hemm xi tnaddaf. Tajjeb, tajjeb, tajjeb. Prosit Neville, grazie. Nisperaw li nerġgħu nistennew għal telli qal imiss bil-gowt barra minn pajjiżna. Grazzi Neville.